L-anzjani Furjaniżi li għadhom jgħixu fil-komunità se jibdew jgawdu minn servizz ta' ċentru ta' matul il-jum ġdid. Dan il-proġett sar b'investiment parzjalment iffinanzjat minn fondi Ewropej fejn is-solar ta' fuq tal-binja tal-Kunsill Lokali li ma kienx qiegħed jintuża inbidel f'ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani li jgħixu fil-komunità. Il-proġett kien jinkludi xogħlijiet biex il-binja tkun aktar aċċessibbli għall-anzjani, inkluż l-installazzjoni ta' lift u toilet aċċessibbli. Il-proġett kien jinkludi wkoll l-installazzjoni ta' kiċinet ġdida u kamra rikreazzjoni biex l-anzjani ikollhom post adekwat fejn jissoċjalizzaw. F'din il-kamra se jkun hemm carer preżenti biex tassisti lill-anzjani. U ppjanat ukoll li jibdew jingħataw korsijiet bażiċi fosthom fl-użu tal-kompjuters għal dawn l-anzjani interessati. Fost l-ewwel anzjani li żaru dan il-post kien hemm Joseph Farrugia li hu mħajjar jitħarreġ fil-kors. Ġejt ħajjar ta' xillum jekk inti ma jkollikx dan it-tip ta' teknoloġija li llum iktar avvanzata t-teknoloġija meta nisimgħu tajjeb jekk tkun barra minn logok għax issa f'dawn l-affarijiet moderni inti tikkomunika l-affarijiet li għandek bżonn. Is-Sindku tal-Kunsill Lokali tal-Furjana Vincent Borg spjega li l-ġranet tal-ftuħ se jkunu mit-tnejn sal-ġimgħa matul in-nofsinhar ta' filgħodu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġuż Gallia tkellem dwar l-importanza ta' dawn iċ-ċentri ta' matul il-jum fejn l-anzjani għandhom il-ċans li jiltaqgħu flimkien, jissoċjalizzaw u jiġġieldu s-solitudni. U spjega kif flimkien ma' programmi ta' attivitajiet fiżiċi u ta' stabilità mentali infassla l-individwi dan jissara fi kwalità ta' ħajja aħjar u sarħan il-moħħ għal qraba. Temm jgħid kif dawn iċ-ċentri ta' matul il-jum qed ikomplu jgħinu jagħtu dinjità lill-anzjani waqt li jibqgħu parti mill-komunità. Eżempju ċar fejn għandek l-anzjani li għadhom jgħoddu ħafna fis-soċjetà tagħna qegħdin jitgħallmu bil-kompjuter, qegħdin huma stess ikunu ta' xprun lil ħaddieħor li jiġu hawnhekk jitkellmu flimkien, niġġieldu s-solitudni flimkien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Ellison Zerafa Ġifelli għalt li l-Gvern jemmen bisħieħ fl-importanza tal-inklużjoni u l-aċċessibilità għas-soċjetà aktar ġusta u li dawn iż-żewġ fatturi se jissarfu tajjeb fil-komunità Furjaniża permezz tal-proġett. Għall-Gvern kommessi li jkomplu nsostnu u ngħinu lill-Kunsilli Lokali jkomplu iwettqu jimplementaw proġetti sabiex ikunu ir-residenti tagħhom li jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Preżenti waqt din l-inaugurazzjoni kien hemm ukoll diversi membri mill-Kunsill Lokali tal-Furjana u l-assistent direttur fih dan il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tan-Norveġġja Toril Johansen.